F'temp ta' 4 snin, aktar minn 290 persuna ingħataw sentenza ta' ordni ta' servizz fil-komunità minflok ma ntbagħtu il-ħabs. Ma' ONE NEWS Antonella Debono, uffiċjal tal-Probation, spjegat kif ix-xogħol fil-komunità jiġi ordnat mill-qorti u huwa mezz alternattiv ta' kif persuna li tkun xelfet difrejhom mal-ġustizzja tħallas ta' emila bla ma tiġi kastigata b'sentenza ta' ħabs. Tinvolvi persuna li tkun instabet ħatja min-naħa tal-qorti u bħala pena tingħata tiġi obbligata tagħmel numru ta' sigħat ta' xogħol fil-komunità bla ħlas. In-numru ta' sigħat ta' xogħol jiġi deċiż min-naħa tal-qorti fejn il-minimu huwa ta' 40 siegħa u l-massimu ta' 480 siegħa. Is-Sinjura Debono qalet li din il-pena alternattiva tinvolvi ammont ta' sigħat li matulhom isiru bosta xogħlijiet bla ħlas fatta lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. Dan jinvolvi xogħol ta' manutenzjoni, tisbieħ, snajja, tindif, għajnuna fil-komunità kif ukoll dak vokazzjonali. It-tip ta' xogħol jiddependi ħafna mill-ħiliet tal-persuna. L-iskop prinċipali fl-aħħar mill-aħħar huwa li l-persuna ipatti għall-aġir tiegħu fil-waqt li jkun qed jagħti kumpens lis-soċjetà permezz tax-xogħol li jkun qed jagħmel. Min ċifri li kiseb dan l-istazzjon l-aktar sena li fiha nħarġu ordni ta' servizz fil-komunità kien fl-2016, fejn kollox 58 għamlu 7,000 siegħa ta' xogħol fil-komunità bejniethom. Fl-istess sena f'Għawdex 4 persuni oħra ġew ordnati jagħmlu total ta' 600 siegħa. Is-Sinjura Debono qalet li s-servizz fil-komunità ivarjaw minn każ għal ieħor. Bil-ġudikant jistabbilixxi n-numru ta' sigħat u żmien li wieħed għandu jagħmel. Dan bilan il-persuna li jkun instab ħati mhux biss iħallas ta' emilu, imma permezz tal-ħiliet tiegħu ikun ta' servizz għall-oħrajn. Is-Sinjura Debono qalet li fil-biċċa l-kbira tal-każijiet dawn in-nies itemmu din l-ordni b'suċċess. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.